Il-ġimgħa pajjiżna jiċċelebra il-50 sena ta' Malta Repubblika. Tul l-istorja ta' pajjiżna il-Gżejjer Maltin kienu suġġetti għal bosta ħakkiema barranin mill-Feniċi fil-bidu ta' 8 seklu qabel Kristu sal-Ingliżi fis-seklu 19 u għalhekk mhux tabxejn li jum ir-Repubblika hija kisba ta' sinifikat importanti għalina bħala nazzjon. Fil-fatt fi 13 ta' Deċembru se niċċelebraw il-jum li jimmarka it-trasformazzjoni ta' pajjiżna minn kolonja għar-Repubblika. Malta kellha il-Kostituzzjoni tagħha reveduta biex tabolixxi l-irwol tar-Reġina fi 13 ta' Deċembru tal-1974 u b'mod effettiv ittrasformajna lil pajjiżna minn dominju tal-Commonwealth għar-Repubblika sħiħa. Dakinhar Ser Anthony Mamo sar l-ewwel President ta' Malta, ħatra li wittiet itri għal formazzjoni u t-tisħiħ ta' sistema politika. F'dan il-jum fuq il-monument ta' Jum ir-Repubblika li jinsab fil-Marsa jitqedu kuruni mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż filwaqt li l-President ta' Malta, Mirjam Spiteri de Bono, se tkun għall-ewwel darba qed tippreżenta onorifiċenzi lil persuni varji li jitqisu bħala rappreżentanti denji tal-pajjiż. Din iċ-ċerimonja hija sinonima ma' loti ta' ġieħ ir-Repubblika. Matul il-jum isir ukoll parata militari fi Pjazza San George fil-Belt Valletta fejn issir iċ-ċerimonja mill-Forzi Armati ta' Malta. ċerimonja issir fuq stil Brittaniku. Jum ir-Repubblika jibqa' sinonimu mal-bidu tal-presidenti li kellna tul is-snin u hija kisba li ma kienx isseħħ kieku Malta ma kisbitx l-indipendenza fl-1964, eżatt 60 sena ilu.